It-tnaqqis qawwi fil-faqar hija l-isbaħ aħbar li ħa pajjiżna. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu f'attività politika fiċ-Ċentru Laburista tal-Marsa. Kemm huma sbieħ l-aħbarijiet dwar is-surplus, kemm huma sbieħ l-aħbarijiet dwar kemm kibret l-ekonomija, kemm huma sbieħ l-aħbarijiet dwar kemm qed jiżdied ix-xogħol. Xejn ma jitqabbel dell-aħbar sabiħa li qed jirnexxielna innaqsu il-faqar mill-pajjiż. Ton verament soċjali, il-Prim Ministru semma kif ftit ta' snin ilu konnet nitkellmu dwar il-ħolqien ta' middle class ġdida. Spjega kif il-politika ta' dan il-gvern li huwa sinonimu mal-ġid mhix biss li jgħin lis-senjur imbagħad ta' taħtu jgawdu biss mill-loqom. Għaliex aħna mhux biss nagħlfu lil ta' fuq u nistennew lil frakk jinżel taħt. Nagħmluh dak, imma fl-istess ħin nagħtu direttament lil tan-nofs u lil ta' taħt. Joseph Muscat qal li miżuri bħaż-żieda fil-pensjonijiet laqtu direttament mod tajjeb lil min kien batut. Il-mexxej Laburista daw kol messaġġ għal dawk li forsi għadhom ma gawdowx miż-żiediet fil-pensjonijiet għaliex il-pensjoni tagħhom immeqjusa ftit għolja. U jgħidulek żidtu lil ta' taħt u lilna ħallejtuna kif aħna. Għaliex qed nagħmlu hekk? Għax l-ewwel ma rridu nqandlu u ngħinu lil minu l-aktar fil-bżonn. Imma l-aħbar it-tajba hija li dan mhuwiex gvern illi kull sena jara lil min ħajjieħu. Mhuwiex gvern li jagħti darba kull 5 snin qabel tkun ġejja l-elezzjoni u mbagħad jagħmillek 4 snin joħodlok. Dan huwa gvern li jagħtik sena wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra. Fid-dawl li kienet jitkellem fuq it-tqassim tal-ġid, il-Prim Ministru qal il-pajjiż illum flok qed jitkellem fuq nuqqas ta' xogħol u l-kontijiet għolin tad-dawl u l-ilma, qed jitkellem fuq lil min il-gvern għandu jagħti l-flus. Jekk għandniex nagħtu l-flus il-wieħed jew nagħtux flus lill-ieħor. U jien m'għandix problema li niffaċċjahom dawk il-kontroversi, jien gburi li mmexxi l-gvern li lill-poplu mhux joħodlu imma li l-poplu jagħtih ħajibqa' jtih u sa jkompli jtih il-ġid kollu possibbli li rnexxielna noħolqu flimkien. Dwar iż-żjara tiegħu fl-Awstralja qal differenti għas snin 50 u 60 meta qatt ta' familji żgħażagħ telqu ta' fuqhom senduqhom biex isibu futur aħjar lil hinn minn xtutna, in-neputijiet ta' dawn il-familji Maltin għandhom xewqa kbira biex jiġu f'Malta ħalli jaħdmu u jgawdu mill-ġid li qed jinħoloq f'din il-gżira xkejkna. Il-Prim Ministru indirizza wkoll tħassib fost il-komunità Marsija billi fakkar li fost oħrajn il-gvern żied l-infurzar tal-ordni pubblika. Spjega li għalih rispettivament min jagħmel ħażin dan qed jiġi indirizzat sabiex tibqa' saltan l-ordni fil-pajjiż.